Mark, dil ħafna teknoloġija illi qedtejna ikonna dar aħjar. Vera li qed tagħmel lilna aħjar id-dar jew naħseb sfortunatament bħal kollox il-consumerism qed jeffettwa ħafna għax m'aħniex qed nimxu xaq bil-bżonn iktar qed nimxu li issu itik. Li jtuk ħafna drabi. Issu itik, għax inti kieku jiena u inti ma nixtrux dak li hemm, mela issuq mhux se jtijulna, mhux se jagħmilulna, imma dak qed joffri. Għax ovvjament, kulħadd ikun jaf x'inhu ma bejju qed world budget u affarijiet hekk. Għandik eżempju, per eżempju, għalfej aħna mhux kull binja insulated u affarijiet hekk huwa bżonn. Il-pajjiż jiffranka l-enerġija u d-dawl, aħna nafu nġibu l-enerġija ħafna minna nġibuha mill-baħar, ra tiswina ħafna flus. Jiġifieri m'aħniex qed nagħmlu kollox kif suppost mħabba il-flus ta' kif wieħed jista' jeffordja jew ma jeffordjax. Le, inti k'eżempju, hemm ieħor li iktar ma tnaħseb. Aħna meta inti post qed jiġi insulat, per eżempju biex nagħmel blokka flats, inti meta jekk tipprova iżomm il-kesħa jew il-isħana minn ġewwa, inti qed ikollok ħafna dak li jgħidu l-on bridges, jiġifieri għandek soqfa, ħitan, meta tagħmlu minn barra. Jiġik ħafna irħas ekonomikament u l-effett tiegħu se jkun għax iktar qed jagħlaq qed tagħmel cover għal xi ħaġa. Allura kieku naħsbu iktar bħala xi fil-bżonn, fil-verità l-affarijiet jiġuna irħas. Hekk l-individwa qed ikollu jirranġa u jirraqqaq kif jista' biex jiffranka l-enerġija jew biex iżomm il-post kul. Aw frisk jew sum. U inti dejjem tgħidli jekk tħares lej id-djar kif kienu jibnuhom, hemm qabża kbira mhux hekk. Kien ikollna id-dobblu u l-ħamrija fin-nofs. Li hija forma ta' insulation. Bliħ, jiġifieri, inti la darba jisħan ġew kien ikollhom anke fil-farmhouses u kien ikun hemm l-annimali isfel u n-nies fuq pereżempju. Ara inti għandek is-sħana titla, ara kemm għandek qed jgħaddi minn max-xorok. U inti il-post insulat, bissa għaf kollox kien jużaw it-turbat, su għek jġifieri kif kien mbagħad kien jikber dak il-ħaxix fuq. Jġifieri inkredibbli, kien ikollna l-loġġa fejn qed tidħol ix-xemx, jekk trid tiftaħ l-ajr. Għandna problem oħra llum, meta qatt li fuq is-saqsini, bdejt naħseb għandna problema kbira ta' trapp. Malta għandna problema kbira ta' trapp, inti ma tistax taqbad tħalli t-tieqa miftuħa. Oħzgur, ħaj kollok lega trap, u xaħat ta' dujna d-daf, ma tanċ neħdu għost bija. Il-problema hi li għal il-postijiet għanna bżon ċertu ammont ta' ventilation, dik hija skup. Issa, jekk trid nista' ngħidu, per eżempju, erba' affarijiet li forsi wieħed jista' jiggwadani, naf li wieħed mill-problemi kellkom il-ħasira. Sewa. Dik hija tajba, għax is-sħana toħroġ ma tiqbax ġewwa. Allora dik hija effettiva ħafna, imma nistgħu nużaw di l-ħadra jew hawn kulur ibojot li tagħmel ir-raġġi ta' xemx qed twaqqafhom. Speċjalment meta jkun south facing inti speċjalment fis-sajf ikollna ħafna sħana u jkun hemm longa ħafna b'xin tidħol jekk kun ma tkunx ġewwa u toħroġ hemmhekk għandek ħafna sħana. Għax aħna barra x-xemx għandna l-umdità. Jiġifieri sakemm għandna x-xemx biss, per eżempju ikun hemm ma jkunx umdur isfel u l-arja ma tkunx dik sħuna ħafna, imma tkun biss is-sħana li nġemgħet matul il-ġurnata ħabba tista' titfa' fan, in-naħa l-oħra jarmil barra ta' fej, per eżempju inti għandek kamra living room hawnhekk aw kamra tas-sodda u living room hawnhekk. Mela jien irrid indaħħal l-arja friska, mela tikkrea draft. Anke kif tafan il-barra biss, da ħajġbed l-arja u dil-kamra ħadd tiġi friska. Imma x'għandu frisk minn fejn jiġbed. Jekk kun hemm ħafna umdità differenti, pereżempju meta kont żgħir jien kont nitfa' fil-gallerija kont nitfa' fan u jitfa' li fuqi ħallaqas anke xejn xejn. Imma kif qed ngħidu, għandna ħafna svantaġġi li irridu nitalmu, naddattaw għalihom biex nagħmlu l-massimu milli għandna. Ekk, għax da, kulħadd se jixxi l-proprjetà skont il-budget tiegħu li mhux bil-forsi hija perfetta hekk qed ngħidu, mhux hekk. Allura tfisser illi biex imbagħad iġibha dar
id-dar tiegħek fejn toqgħod. Trid tadatta mhux hekk. Pereżempju, jkollok south facing, hawnhekk qegħdin. Hemm naħseb south east bħalissa galerija. Għalhekk ma sax loku, naraw. Hemm imma id-del imma kif qed ħares il-bini. Issa, irridu naraw malajr jekk naħsbu fuq erba' affarijiet, pereżempju, jekk inti għandek fix-xitwa, jien ngħidu fix-xitwa, biex issaħħan naqra d-dar. Talli il-bib ovvjament magħlu u purtir jekk jista' jkun law li in-naħa ta' l-aħħar l-ewwel li titlaq ix-xemx. Sewa. In-naħa l-ewwel li titlaq ix-xemx, talli kemm jista' jkun miftuħ u talli l-bibin miftuħin. Biex dik is-sħana li jidħol ġewwa. Toħroġ. Tibqa' dilek ġoddar għax-xitwa tna. Għax-xitwa tibtaq sajf. Mela, l-affarijiet bħala mara u affarijiet hekk mir-raġġi tax-xemx. Jassorbu l-isħana. Ġifieri dawk huma minnhom infushom ħajjgħinuna nsaħnu. Sewa. Wara ftit li tinżel ix-xemx jekk aħna m'għandniex għalux heater. Ebda ġejja l-fuq. Almenu matul il-ġurnata tiżżomm id-dar sħun. Almenu mhux irridu niġġeneraw dik l-arja kollha tkun diġà għandna ċertu. Dik tapplika anke għal minn ġifieri għandu l-AC u affarijiet hekk għaddej, xorta għaddej, mhux hekk. Imma jekk tagħmilha bil-kontek pereżempju tħalli l-purtieri fuq dik in-naħa tkun ħafna iktar. Fimta, oħra. Fimta. Mela, x'nagħmlu x'anajr x'nagħmlu iktar. Jekk inti, per esempio, jina mal-tieqa għandi biex norqod bil-lejl, għamilt purtira tax-xawer bej il-blinds u tieqa għamilt purtira tax-xawer, una għalaq ta' kolla, sallaw għek jina naqra riskjuza. U kera xaqta, xaqta. Għax imma, jgħu jgħu purtira, mux għakma tieqa, imma biex nipari għed fil-ħodu, namel dil-dil. Imma, jgħu metta ġirin ninsija, il-kamra ma tisħonx daqskem tisħon kiku nħalli twiq miftuħin jew ħalli il-blinds għax ir-raġġi tax-xemx. Ara l-air-conditioning ħan ifrankah. Skoperta tiegħek di. Li għax tħanajlek il-verità nibżax inti l-aħjar li tuża affarijiet bħal silver. Biex jirrifletti. Biex jirrifletti d-dawl ma jżomm sħan għax inti hemm każijiet fej jekk l-aluminium ikun magħluq fuq xurxin u ma jkollhomx il-filters, is-sħana bejnietom taqsam lek il-ħġieġ. Wieħed li tiqgħod attent dal-esperimenti xi jagħmlu ma jagħmilx, imma qed ngħidlek dawn huma kollha affarijiet li jeffettwaw ħafna. Għandek affarijiet bħal għax-xitwa, parke, għandek ovvjament twapet. Irridu noqogħdu attenti li iktar ma nużaw dawn l-affarijiet, iktar inexxu nsaħħnu d-dar. Però mbagħad irridu noqogħdu attenti għar-riskju tan-nar, pereżempju, li m'aħniex qed nagħtu każ. Kemm għandna iktar affarijiet li jistgħu jiġġeneraw affarijiet biex jinħaraq xi ħaġa. Allura anyway, dik fix-xitwa. Hemm għatlek tal-ħasira. Għatli biżejjed tal-purtier. Imma hemm affarijiet. Din importanti. Jekk inti kollok draft, jiġifieri minn fejn tieħel il-kurrent, tajjeb pereżempju minn taħt bieb u affarijiet hekk, speċjalment fix-xitwa, dawk għamilhom tapiti, għamilhom. Għamillom. Sew apposta kwalli l-lum. Għaw, ċaħad ma tamil bandi. Ta' tesu kwalli. Ġifiri importanti li anki ma twiħi, dik per eżempju tejn li inti ħażhom il-kurrenti barra, per eżempju barra postijiet kisħin fej ma jkollhomx, jkollhom ma jkollhomx double glazing, ma jkollhomx il-gas. Taf xi jagħmlu per eżempju wieħed mit-tricks, jaqbdu bubble wrap, dawk li tippakkja l-affarijiet bil-bżiża. Jitfgħu, jisprejjaw l-ilma fuq il-ħġieġa. U jafsu dal-bubble wrap miegħu. Tant jifriża l-ilma u jiġi bħala kollha, iżomm il-bubble wrap imma minn ġewwa żomm insulation. Ġifieri ara kemm hawn homemade tricks li wieħed interessanti. Grazzi ħafna, aħna hemm. Ma inti dejjem titejk, dan dik il-problema.